Vjetnamiża ta' 26 sena ngħatat sentenza ta' priġunerija għal 6 xhur wara li ammettiet li użat passaport ta' xi ħadd ieħor. Nguyen Thi Han li ġiet f'pajjiżna biex tistudja fl-Emcast wara li ħallit li t-tarbija tagħha ta' ġimagħtejn lura f'pajjiżha deret quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffrad Zammit. Hija kienet fost grupp akbar ta' nies li ġew arrestati fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Hija wieġbet ħatja għall-akkużi miġjuba kontrija. Il-prosekuzzjoni ddeskriviet dan il-każ bħala xi ħaġa li qed issir komuni. Id-difiża appellat għal sentenza sospiża u deportazzjoni hekk kif l-imputata għandha tarbija. Iżda l-prosekuzzjoni qalet li xi persuni mill-Vjetnam saħansitra qed iħallsu 18,500 euro sabiex jiksbu viża tal-istudenti biex jiġu f'Malta minkejja li ma ġewx verament biex jistudjaw. Raġel ta' 48 sena mill-Gżira ammetta li aggredixxa 3 uffiċjali tal-Pulizija kif ukoll li darab wieħed minnhom ħafif. Agruppino Felice ġie mixli wkoll li insulenthom li jeddidhom li kiser il-paċi pubblika li kien fis-sakra li ma kienx kapaċi jieħsib lilu nnifsu f'post pubbliku u li m'obdix l-ordnijiet tal-Pulizija. Dan seħħ wara li r-raġel mar Paċeville ma' ibnu fejn ibnu ġie avviċinat mill-Pulizija. Ir-raġel ġie ordnat ipoġġi u ibnu qallu sabiex jitlaq mill-bar. Fi-triq ir-raġel ta' daqqa ta' ras lill-Pulizija fil-waqt li besqilhom u dieħel fil-karozza tom ukoll daqqa ta' sieq. Dan l-inċident inqabad ukoll fuq il-body cams tal-Pulizija. Id-difiża qalet li r-raġel kien għaddej minn żmien diffiċli hekk kif martu hija marida. Il-qorti tat is-sentenza ta' 18-il xahar ħabs sospiżi għal sentejn kif ukoll multa ta' 4,000 euro. Il-qorti ordnat ukoll l-imputat sabiex ma jersaqx lejn dawn l-uffiċjali fil-waqt li wissietu li jekk ma jobdix din il-kundizzjoni u jista' jeħel sa 7,000 euro multa u jew sentejn proġunerija.